Malta, waħda mill-aktar kanzunetti ikoniċi bl-ilsim tagħna u bla dubju waħda mill-aktar popolari għar-re tar-rock and roll Malti, Freddie Portelli, se tkun qed tintuża f'serje televiżiva fuq l-Istazzjon Nazzjonali Brittaniku, il-BBC. Fil-fatt jirriżulta li l-kantant popolari Malti għadu kemm iffirma mal-BBC biex il-kanzunetta tiegħu b'kompożizzjoni u lirika tiegħu stess tkun tista' tintuża fis-sensiela rinomata mad-dinja kollha, Here We Go. Dwar din l-aħbar One News kellem lil Freddie Portelli nnifsu. L-artist li llum għandu 81 sena spjegalna kif minkejja din id-diska ilha li ħarġet kważi 60 sena dejjem tibqa' tirrenja u kultant tfetx anke f'pajjiżi sew il-bot minn artna. Issa rċevejt minn producer kbiru Sam Ward għandu sensiela jisimha Here We Go popolari mad-dinja. Għalli testattina permess nużaw Viva Malta, sabatu l-kontratti u firmajtu kollox. Dejjem xi ħaġa ta' Viva Malta. U daqqa jgħidu li l-ħarġet hemm u daqqa l-ħarġet hemm. Issa l-aħħar l-ħarġet l-Iran ħarġet. Hawn Portelli tana stampa ċara ta' kif l-1966 kiteb din il-kanzunetta b'kombinazzjoni propju fuq pakkett ta' sigaretti fil-Ġermanja għax sħabu bdew jgħidulu li jekk ma jagħmel xejn se jaqgħu ċajt mal-udjenza. Tradiċejta l-ewwel darba ġol Ġermanja fuq it-television kien programm popolari tal-għaġeb fis-66 u ħarġet fis-67 u flok intfiet baqgħet iżżid. U jdoqqu orkestri ta' barra, per eżempju, l-orkestra ta' Russja, l-orkestra u anka l-Korea ta' fuq id-doqqa. Hemm pakket ta' sigaretti u bdejt nikteb hekk, bida ħireġ krim tant kemm ajruni, bida ħireġ klim automatik. Batt il-kiterra u kif tajthom leħna u hekk. Qalu li uġbitna ta'. Sa dan it-tant Freddie Portelli qalilna kif minkejja għadda ħafna żmien minn fuqha, din il-kanzunetta għadha tindaq b'mod regolari, ewlenin fosthom fl-akbar kunċert li jittella f'pajjiżna, dak tal-Isle of MTV. L-aħħar li ġew taw sorpriża l kulħadd filli insertaw it-tfal tiegħi kienu Malta u kienu hemm u kienu ħajibku għal taf kif għamlu nies filli tidoqqu dil-diski moderni mbagħad ħadu li leħni lili u għamlu backing huma u daqqew Viva Malta wkoll.